Fi vjal l-avjazzjoni triq li primarjament tgħaddi minn Ħalluqa mistenni jinbena pont ta' 34 metru. L-Aġenzija Infrastruttura Malta ppreżentat id-disinji preliminari ta' dan il-proġett lill-Awtorità tal-Ippjanar sabiex tikseb il-permessi meħtieġa għal bini tal-istruttura aktar tard din is-sena. Fi stqarrija l-Aġenzija responsabbli mill-infrastruttura f'pajjiżna spjegat li fi żmien li ġej se toħroġ sejħa għall-offerti għad-disin finali u l-bini ta' dan il-pont. L-istruttura proposta hija maħsuba biex taqdi l-ħtiġijiet ta' dawk li vjaġġaw f'dawn l-inħawi bir-roti bil-mixi jew bit-trasport pubbliku. Infrastruttura Malta qalet li l-proġett se jinkludi żewġ strutturi għoljin 7 metri fil-ġnub ta' triq li fihom jinkludu rampi fit-tont li jibqgħu iduru l fuq sakemm jaslu għall pjattaforma tal-pont innifsu. Fil-fatt ir-rampi ġew ddisinjati skont il-linji gwida stabbiliti mill-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità biex jiġi żgurat li din l-infrastruttura ġdida tkun aċċessibbli għal kulħadd. Fis-sejħa l-interess tal-bini tal-pont se ssir talba biex l-istrutturi finali li jiġu proposti jinkludu elementi ta' disin innovattiv kif ukoll jintużaw materjali li ma jħallux impatt ħażin fuq l-ambjent, bħal pereżempju l-użu ta' plastik riċiklat minflok injam għal pjattaforma tal-pont. Il-pont se jaqsam iż-żewġ karreġġjanti ta' vjal l-avjazzjoni, triq sekondarja li tinsab ma' ġenba kif ukoll spazju addizzjonali li se jitħalla f'każ li triq ikollha bżonn aktar infrastruttura fil-futur. Sa dan it-tant proġett ieħor li mistenni jitlesta dan is-sajf huwa t-twessieħ ta' vjal l-avjazzjoni hekk kif qed isir xogħol biex tiżdied it-tielet korsija u korsija roti fil-karreġġjata li mill-ajruport u mill-mini ta' Ħall Kirkop twaslek għal Ħalluqa, Ħall Qormi, Santa Luċija u Raħal Ġdid.